Saħħa Maltin u għawċin għal serata speċjali. Lejla ħajtkellem wieħed mit-tfal spirituali ta' din il-familja u għed mit-tfal spirituali l-Mulej Fdali. Ġezret Kamilleri li xut minnkom u kol tistaw segwuħ fuq il-Facebook. Il-Mulej qed juża u sew f'madwar Malta u Għawdex. Il-Mulej kompli jidilku jibirku u jisimaw il-kelma tal-Mulej minn fom il-qaddej tal-Mulej Ġezret. Paċi mija, Aziz. Grazie Mulej. Grazie, buonasera. Alleluja. Tijak hija s-saltna Mulej, tijak hija l-qawwa, tijak hija l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Grazzi Mulej. Spiritu qaddis, nitolbuk Mulej biex bil-Spiritu Santu tiftaħ il-qlub tan-nies, tiftaħ il-widnej spiritwali, tkisser kull spiritu familjari, tkisser dak kollu li sa jxekkel Mulej u tihom revelazzjoni fil-qalb tagħhom biex dak li jisimgħu llum jimxu bih u jmorru jfittxu jsalvaw il-mitluf. U nużaw kull opportunità li tajtna f'dan il-pajjiż demokratiku biex inxandru l-kelma tiegħek u biex ħafna aktar jiġu fis-salvazzjoni tiegħek Mulej. F'isem Ġesu Kristu. Nilqakom għal dan il-messaġġ fuq l-aħħar ta' żmien, jekk tisimgħu dan il-messaġġ il-bot minn Ottubru 2024, jekk tisimgħu fl-2025 jew 26 jew 27 jew 28 jew 29 jew 30, Ġesu Kristu jibqa' triq, il-verità u l-ħajja. U m'hemmx triq oħra lant il-missier. Ġesu Kristu huwa Alla, Ġesu Kristu sar bniedem li besta ġisem bħalna, wettaq il-kmandamenti kollha għaliex jiena ma stajtx iwettaqhom u ħadd iktar u ħallas prezz u sagrifiċċju perfett quddiem Alla u l-mewt ma setax iżommu għaliex qatt m'għamel dnub. U għalhekk illum aħna salvati u għalhekk illum aħna l-Knisja ta' Alla u jekk jgħaddi żmien tal-grazzja Alla ħajibqa' jsalva. Alla jixtieq isalva d-dinja kollha, imma mhux kulħadd irid isalva għaliex jiddeċiedu huma. Alla tagħna rida ħielsa u aħna nażlu. Alla jrid il-qalb biss. Alla jrid iva biss u jkun jista' jaħdem. U llum f'dan il-post jekk għandek bżonn xi ħaġa, Alla li jista' kollox, Alla jista' jtielek. Jekk titfiq, illum tista' tfiq kemm tgħidlu iva. Hawn l-anġli fil-post u qed jaħdmu magħkom. Jekk tridu tirċievu revelazzjoni minn dak li ħanajt jien, għajdlu jien nemnek. Amen. U jtielek il-Mulej ġa qalbek u inti tmur u xerret il-ħobs hemm barra u mal-familja tiegħek kollha. Grazzi Mulej tal-kelma tal-lum. Nixtieqkom iċċaċpu ċabċipa lill-pastors tagħna ta' kemm jibqgħu sodi fil-fidi minkejja l-gideb, minkejja t-tixrid tal-gideb u dak kollu l-persekuzzjoni li tiġi fuq il-gazzetti għaliex baqgħu sodi fil-fidi għaliex huma għandhom it-tarka tal-fidi f'idejhom u għandhom elmu tas-salvazzjoni u ma jagħtux każ x'tajt id-dinja imma jħallu s-salib qudiemhom u d-dinja warahom ċaċpulhom u narawhom. Kieku ma baqgħux sodi huma illum kieku mhux qed nintaqgħu, imma l-Mulej ħajkompli jkabbar. Il-Mulej qed jirbaħ. Il-Mulej qed ikabbar il-Knisja madwar id-dinja tiegħu. Ejjew nużaw id-demokrazija ta' Malta. Fl-Iran joqtluhom għal dan il-messaġġ. Fiċ-Ċajna jitfgħuhom fil-ħabs u jkissruhom. Fil-Libja joqtluhom, fis-Sirja joqtluhom. Minn 30% Kristjani f'5 snin, 0.5% fadal fis-Sirja. U aħna neħdu din il-kelma for granted. Din il-kelma li ħanxandru llum għaltinna it-tmiem mill-bidu. Din il-kelma ma tinbidel għal ħadd. Ix-xitan joboda. Ix-xitan jikdeb fuqha. Għaliex meta bniedem ifittex din il-kelma, meta bniedem isib din il-kelma li hija l-verità assoluta, din il-kelma teħilsu minn kull gideb tal-ħajja. Din il-kelma tagħtih il-verità u ġiblu saqajh
sodi fuq il-ġebla ta' dejjem u jibda jirrenja fil-ħajja u jkisser id-dnub u jkisser kull xitan. Iżajja 46, vers 9. Alla huwa fil-kontroll tal-profesiji. Alla tana tmiem mill-bidu. Alla tana l-profesiji mhux biex nibżaw, imma biex inkunu preparati. Alla għallilna kollox ħajjiġri. L-aħħar 7 snin tad-dinja huma dettaljati fil-kelma tal-Alla. Imma qabel jiġu l-aħħar 7 snin, Alla jrid jagħmel affarijiet kbar. Alla jrid iħalli t-testimonjanza tiegħu fuq din l-art. Alla jħalli t-testimonjanza tiegħu permezz ta' għaddejja li qalulu iva. Il-mulej issib tani balla skritturi kif qomt fil-għodu kmieni, ktibtom, ħallejtom fuq karta u bdejt inġorrom miegħi kullimkien, ma konx sa nagħmel bihom. Ħadtom miegħi l-evanġeliżmu barra, morna paċi u swieqi u tgħix kemm imxejna, ġibtom miegħi fil-knisja hawnhekk, ma konx nafx ħajamel. Skritturi li meta qrajthom 6 snin ilu tawni revelazzjoni ta' minnu Alla, ħallejt id-dnub warajja, għatlu mhux iktar jien irrid ngħix imma inti mulej. U mort u għannaqt il-Ġesu. Ħallejt id-dinja warajja u l-pastor meta batli it-tnej fil-għaxija fil-5:30 għalli titti priedka iva jew le. Għatlu iva għandi messaġġ ta' jew lil-mulej. Il-messaġġ jismu il-jum u s-sija. Iż-żmien stabilit minn Alla l-Missier. Il-mulej jaf kollox ħajamel, jien ma nafx ħajamel il-lejla, jien ma nafx kien ħajamel minn nhar is-sibtlaw, imma l-mulej Alla tagħna huwa Alla ta' ordni. Inti kemm tkun lest u tgħidlu iva ħanxandar il-kelma. Iżajja 46, vers 9. Ftakru. Dejjem jibda ftakru l-mulej, anke l-ewwel kmandament, għax il-bniedem qed jinsa ħafna, il-bniedem jinsa u għaljenat. Ftakru fl-ibat żminijiet, iż-żminijiet tal-passaġġ ġifieri, iftakru il-qawsalla ġiġġiet, il-qawsalla hija patt bejn Alla u l-art biex ma tarġax tereq minħabba dnub fin-natural, fl-ispiritwal tagħna l-Ġesu Kristu. U ftakru meta fetaħ il-Baħar l-Aħmar biex jgħaddi l-poplu tat-Testament il-Qadim. Għax jien u Alla u ħadd ħliefi m'hemm, jien Alla u m'hemm ħadd bħali. Sa mill-bidu narraf it-tmiem u sa minn qabel dak li ma seħħx u ngħid il-ħsieb tiegħi qatt iseħħ u nagħmel kull ma rrid. Mattew 24, vers 32. Grazzi mulej. Kun infaħħar ismek għal dejjem isir qaddis. Il-mulej għalinna talima mis-siġra tat-tin. Ġesu qed jitkellem. Illum lestu lapes, lestu karta. Illum ħadd irrispondu ħafna gideb tad-dinja fuq dak kollu li qed isir madwarna. Talima mis-siġra tat-tin. Mit-sena ilu Ġesu ma setax jiġi. Imma llum Ġesu jista' jiġi. Talmu din il-parabola mis-siġra tat-tin. Meta l-fera tirtab u tarmi, ġifieri ħadet il-ħajja, is-siġra tat-tin, tirtab u tarmi. Hekk ukoll taraw dan kollu, kunu għafu li hu fil-qrib, fil-bieb. Tassew ngħidilkom li dan in-nisel meta jiġru daw l-affarijiet ma jgħaddix dan in-nisel jgħidlek, ma jmutux. Sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Din hija l-ikbar profesija wara il-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu. Iżrael f'ġurnata waħda saret nazzjon fl-14 ta' Mejju 1948 wara li Hitler prova joqtol ġens
Hitler ispirat mix-xitan, prova jaqtol il-ġens ludi, għaliex Ġesu għażel il-ġens ludi biex jiġi minnu, prova jerda kaħħom, imma mhux biss ma rnexxilux joqtolhom, Alla f'ġurnata waħda f'Iżajja 66:8 vers 8 ħareġ nazzjon għal jiena niftaħ il-ġuf u jien nagħlqu u jien ħawwellet nazzjon. Iżrael il-pajjiż huwa l-arloġġ profetiku ta' Alla u tat-tieni miġja tiegħu. Ġesu beda dan il-kapitlu Mattew 24 meta qalu x'se tkun il-miġja tiegħek għajdinna kif se tkun il-Malti kitbita tmiem tad-dinja, d-dinja mhux ħatispiċċa. Id-dinja qatt ma ħatispiċċa. Mhux ħatibqa' kif nafuha għax ħajjiġi r-ret għar-rejiet fuqha u d-dnub ħajispiċċa u l-mewt ħatispiċċa. Ġesu hekk beda il-kapitlu. Araw li ħadd ma jqarraq bikom għaliex ħajkunaw ħafna profeti folots. Il-profeti folots tal-lum huma il-CNN, huma il-BBC, huma il-TVM, huma il-Net News, huma l-France, huma l-Al Jazeera u jridek tobot u titqarraq fuq l-aġenda ta' Iżrael. Ġesu għalinna titqarqux. Ħajkun hemm vera hemm il-gwerra, imma ħajkun hemm ħafna gideb. F'Zakkarija 12 Alla jgħidilna minn qabel li n-nazzjonijiet kollha f'dawk l-aħħar 7 snin ħajmorru fil-muntanja ta' Ġerusalemm kollha kemm huma għaliex se jitqarqu mill-aħbarijiet għaliex huma li jisimgħu jaġixxu fuqu. Is-smieħ tal-fejdi jiġi mis-smieħ tal-kelma. Il-fejdi tiġi mis-smieħ tal-kelma huma tisimgħu l-gideb. Dawn li ħantikom issa iktbuhom huma skritturi li Alla permezz tal-profeti ipprofetizza li l-Lut se jirritornaw lura fartom 700 sena qabel Ġesu kollha. Iżajja 66:8, Ġeremija 32 kollu, Eżekjel 34 vers 13, Eżekjel 36 vers 24, Eżekjel 37 vers 12, Eżekjel 38 vers 8, Eżekjel 39 minn vers 27 sa vers 28 profetizzaw li Iżrael kollha kellhom imorru lura fin-nazzjon tagħhom. Jekk taqra minn Eżekjel kapitlu 34 sa kapitlu 39 tara x'ġara minn qabel l-Olokawst, qabel Hitler moralihom, tara l-Olokawst fl-azzjoni u tara live news, aħbarijiet reali tal-lum x'qed jiġri bleżat fil-Vant nofsani. Jekk trid tkun taf x'inhu jiġri, aqra Eżekjel minn 34 sa 39 u tkun taf il-verità u tkun tista' tirrispondi għal gideb tan-nies. Daniel 9 ħanaraw profezija kbira. Daniel hawnhekk kienet ifittex wiċċ il-mulej. U l-mulej orih b'mod mill-aktar dettaljat x'se jiġri fl-istorja minn qabel. Jekk nitalmu din il-profesija, aħna nibdew nifmu il-ktieb tal-Apokalissi u l-profesiji kollha li fadal biex jitwettqu. U żgur ngħixu bla biża' Alla għamel wird kbir għalina biex ma ngħaddux minn dak li ħajgħaddu l-uliet tad-diżubbidjenza. Iżda liema li m'għandhomx erfien fuq l-aħħar ta' żmien jgħaddu lill-poplu ta' Alla li għamel wird kbir għalina bid-dem qaddis tiegħu u joqogħdu jibżgħu għal xejn. Alla irid juża dawn iż-żminijiet li dim tal-grazzja biex aħna nkunu nistgħu nevanġelizzaw bil-profesiji li ħajtwettqu fl-aħħar 7 snin. Jekk taqraw Atti 28 kif evanġelizza l-Apostlu Pawlu kien jiġbor in-nies, kien jurihom b'mod l-aktar ċar fuq l-aħħar ta' żminijiet x'ħajiġri u minn xiex
ħajjaqla l-poplu tiegħu Ġesu qabel iseħħu dawn l-affarijiet biex aħna in-nies tad-dinja jiftakru meta jkunu f'dak iż-żminijiet jiftakru x'ħajjiġri fuq l-art. Intom li tafu l-kelma meta huma jgħaddu minn dak il-perjodu ħajjiftakru x'kont tgħidulhom intom. Il-kliem tagħkom meta tevanġelizzaw man-nies u jirrifjutaw il-kelma dik iż-żerriegħa tibqa' ġa fihom. Dejjem. Qatt ma tmur lura vojta l-kelma tal-Alla ma tagħmel dak kollu li wettaqta biex tagħmel tgħidlek il-kelma. Alla ma jistax jikdeb. Meta jgħaddu miż-żmien tal-awċ il-kbir, il-kelma tal-Alla tgħidlek li ħafna erwieħ ħajjitilgħu salvi ma kellhom jobodu l-ġisimhom bil-mewt. Għaliex ħajjiftakru x'kontu tgħidulhom intom. Użaw dawn iż-żminijiet, użaw id-demokrazija ta' Malta. Użaw il-profesiji, għajdulhom li Ġesu dal-waqt ġej, għajdulhom x'ħajsir kif ħanaqraw issa, Alla tana tmiem mill-bidu. Daniel beda jfittex u ċalla u jitlob għal poplu tiegħu Iżrael wara li kienu eżiljati l-ewwel darba li ġew eżiljati ġal Babilonja. Daniel beda jaqra l-ktieb ta' Ġeremija u qallu u saf il-ktieb ta' Ġeremija li fadillhom 70 sena biex joħorġu mill-Babilonja u jerġgħu morru fl-art. Ħanaqraw kollu Daniel 9. Huwa vera kapitlu li jekk tifhmu tifhem kollox ħajsir fl-aħħar ta' żmien. Fl-ewwel sena ta' Darju bin Aswieru minn Nisel ta' Medi li kien is-sultan tas-Saltna tal-Kaldin, fl-ewwel sena tas-saltna tiegħu jien Daniel fittix fl-Iskrittura biex inkun naf in-numru ta' snin li skont ma qal il-mulej lill-profeta Ġeremija kellhom jgħaddu fuq il-ħerba ta' Ġerusalem. Jiġifieri 70 sena. Dawwart wiċċi lejn Alla Sidi biex infittxu fit-talb umli tiegħi u bis-sound fight fuq il-libsa ta' xkejjer u xerrit li rmiet fuq rasi. Tlabt lil mulej Alla tiegħi, stqarrejt u għetlu nitolbok Sidi Alla, il-kbir u tal-biża li jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna ġibna ruħna ħażin, għamilna d-deni, omna kontra tiegħek, dbedna mill-kmandamenti u l-ġudizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddejja tiegħek il-profeti li fismek kellmu l-islaten u l-kapijiet tagħna, lill-missirietna u lill-poplu tal-art. Il-ġustizzja osit hija min-naħa tiegħek. Iżda min-naħa tagħna kif aħna llum aħna għandna l-mistħija ta' wiċċna. Ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael. Sew dawk li huma hawn magħna u sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom inti nturu f'ngħidhom minħabba l-qerq tagħhom kontrik. Għajb għal wiċċna mulej, għajb għal wiċċ slaten u l-kapijiet tagħna, għal wiċċ missirietna li dnibna kontrik. Illum ukoll mulej nitolbuk maħfra għan-nom tal-kapijiet tagħna mulej. Nitolbuk maħfra mulej u jkollok ħniena minn fuq pajjiżna biex ma ngħaddux minn xi diżastru naturali mulej f'isem Ġesu Kristu. Għax aħna omna kontrih u ma tajniex widen għal mulej Alla tagħna meta sejħinna biex nimxu skont il-liġijiet li hu qegħdinna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Ħanitlobkom immorru lura vers Mattew 24, għaliex rrid inkompli xi ħaġa qabel inkomplu hawnhekk. Vers 36. Ħadd ma jaf il-jum u s-sija. Meta titkellem fuq l-aħħar ta' żmien, in-nies tad-dinja dik kulħadd jafha jgħidulek ħadd ma jaf il-jum u s-sija, ħadd ma jafhom, toqgħodx tippriedka. Itlaqlem, toqgħodux tippritkaw il-kelma tal-Alla, ħadd ma jafhom dawn l-affarijiet toqgħodx bażżana. Ġesu qal dwar dak il-jum u s-sija ħadd ma jaf xejn meta se jaslu, la l-anġli tas-sema u lanqas liben ħadd ħlief il-missier waħdu. Għalinna u semma l-anġli Ġesu għax il-Lut kienu jafu li x-xitan kien anġlu. Laqas ix-xitan ma jaf meta huma l-aħħar ta' żminijiet, ix-xitan dejjem kellu antikrist lest kull ċentinarju. Jekk tara l-istorja Hitler,
Stalin, Bin Laden, Saddam Hussein, kollha kellhom żiemel abjad. L-Antikrist, żgur jgħid ħaj, imma kif tgħidilna l-kelma tal-Alla, il-Kristjan ma jistax ikun jaf minnu. Kif ħanaraw illum, ix-xitan ma jafx meta huma il-jum u s-sija. Alla jaf imma u tagħna il-profesiji kollha lilna l-Kristjani kif ħajurina Pawlu biex nindunaw meta dawk il-jiem ħajaslu bleżat. Bħal fi żmien Noa, hekk tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Għax kif iż-żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noe daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-dilluvju u ġar lil kulħadd. Hekk se tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Fatt interessanti li Ġesu f'Mattew 24 isemmi żmien ta' Noa. F'Luqa 21 Alla Ġesu isemmi iż-żmien ta' Lot. Illum jekk tara madwarna iż-żmien ta' Noa tista' tieħu l-qawsalla. Il-qawsalla li tajinna Alla biex ma jerġax jerreq id-dinja minn 7 kuluri, għamluha b'6 kuluri u jiċċelebraw il-perversjoni. Il-perversjoni hija verżjoni ta' Alla raġel u mara, perversjoni hija dak kollu li Alla m'għamilx. Lot, fi żmien ta' Lot ħarġu l-qudiem, ħarġu mill-korla li niżlet, il-mara tiegħu ħarset lura għax kienet toġobha l-ħajja l-antika u ġiet mixwija melħ. Sodom u Gomorra laqqas kien fadal wieħed tajjeb. Abram beda jinterċedja l-poplu minn 150, 40, 30, 25, 20, 15, laqqas wieħed ma kien hemm tajjeb. Imma Lot ħarġu għax kien bniedem ġust u kien jemmen falla u Alla qassab wieħed anka l-tfal iż-żar ippervertjaw. Arqu, ħamġuhom u għalmuhom li raġel boy jista' jkun girl tista' tkun boy. U Ġesu semma l-żminijiet tagħna ta' qabel jiġi għall-Knisja ħajkunu bħal żmien ta' Noa, il-qawsalla, u żmien ta' Lot. Ġenituri tibqgħux sikta meta tisimgħu tagħlim pervers fl-iskejjel qumu aħna għandna s-seta u għandna l-awtorità. Jekk ninaqdu bil-qawwa ta' Ġesu bejnietna inneħħu id-dottrini minn nofs u ninaqdu għal Alla tagħna, Alla l-ħaj Ġesu Kristu, aħna waqfu din l-aġenda perversa minn fuq in-nazzjon tagħna f'isem Ġesu Kristu. Ejja ninaqdu, ejja nfaħru lil Alla fit-toroq, ejja norganizzaw worship għal Ġesu, ejja norganizzaw marċijiet għal Ġesu Kristu. Dan in-nazzjon Alla tajonna b'demokrazija u permetta li nibqgħu hekk għaliex dan in-nazzjon Alla jrid jagħmel xi ħaġa kbira. Alla jrid iwaqqaf ismu standard. The Lord is our banner. Yahweh Sabuot. Alla li jmur qabilna tibżawx. Jien ma tajtkom spiritu ta' biża' ma spiritu ta' qawwa, ta' saħħa, ta' disċiplina, ta' qlubija, ta' kontroll. Ġesu kompla. Imbagħad hawnhekk qed Ġesu qed jitkellem fuq event sigriet. Il-ħatfa tal-Knisja hija event sigriet, ħadd ma ħajinduna biha. Imma ħafna ħajiftakru x'kont tgħidulhom. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħor u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu qed jeħtnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Isru, tajtkom l-assiesa, tajtkom assiesa fil-ġisem ta' Kristu biex jaħarsu bit-tromba biex jgħidulkom dwar dawn iż-żminijiet. Isru, mela, għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl se jiġi l-ħallil kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela,
kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej qed ikellimna, il-mulej iridna ngħixu mqajmin, il-mulej iridina s-saħħa biex inxandruh biqlubija fl-aħħar ta' żmien. Ħalli nħallu testimonjanza ħajja tiegħu. Intom li qegħdin hawn, intom li qed tisimgħu, intom il-poplu magħżul ta' Alla. Ħankomplu minn Daniel 9. Għajb għal wiċċna mulej, vers 8. Għajb għal wiċċna mulej. Għajb għal wiċċu slaten u l-kapijiet tagħna, għal wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna l-ħniena u l-maħfra, għax aħna omna kontriħu ma tajnix widen għal-mulej Alla tagħna meta sejħilna biex nimxu skont il-liġijiet li hu qegħdinna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu, il-profeti. L-Iżraelin kollha kisru l-liġi tiegħek, daru lura biex ma jisimgħux leħnek u għalhekk niżlet fuqna s-saħta u l-ħalfa li Mosè il-qaddej Alla kiteb fil-liġi għax dnibna kontra Alla u għamel li seħħ il-kelma li qal kontra tagħna u kontra l-imħalfin mexxejja tagħna meta qal li jġib fuqna għawġ kbir li bħalu qatt ma sar mis-sema l-isfel kif sar f'Ġerusalemm. Dan l-awġ waqa' fuqna kollu kif inhu miktub fil-liġi ta' Mosè u b'dana kollu aħna ma taffejniex il-kolla tal-mulej Alla tagħna għax la dorna lura minn dnubietna u lanqas ġibna ruħna tajjeb skont is-sewwa tiegħek mulej. U l-mulej qatt jistenna sa ma ġib fuqna l-awġ għax il-mulej Alla tagħna huwa ġust, il-mulej Alla tagħna huwa ġust f'kull ma jagħmel u konna aħna li ma smajniex minnu. U issa Alla sidna li nbit se tagħna ħriġt lill-poplu tiegħek mill-art tal-Eġittu u għamilt isem li għad għandek sal-lum. Aħna dnibna u għamilna l-ħażin. Nitolbok Sidi fġieħ il-ġustizzja kbira tiegħek. Raġġa lura il-korla u l-għadab minn fuq Ġerusalemm, il-belt tiegħek, il-muntanja qaddisa tiegħek, għax minħabba dnubietna u l-ħażen ta' mirsirijietna Ġerusalemm u l-poplu tiegħek waqgħu għaż-żuffiet ta' daw kollha ta' madwarna. Isma' mela Alla tagħna it-talba tal-qaddej tiegħek u s-supplika tiegħu u għal-ġieħ tiegħek stess Sidi ixħet id-dawl ta' wiċċek fuq is-santwarju tiegħek li sar ħerba waħda. Għatini widen Alla tiegħi u ismani iftaħ għajnejk u wara kif sirna ħerba. Aħna u l-belt li semmit għalik is-supplika tagħna qegħdin irresquha quddiemek. Mhux għax aħna tajbin, imma għax int kbir fil-ħniena tiegħek. Sidi ismana, Sidi aħfrinna, Sidi għatina widen u ddumx ma tagħmel xi ħaġa għalina. Alla tiegħi għal-ġieħ tiegħek stess, għax int għandek ismek fuq il-belt u l-poplu tiegħek. Ġejja l-profesija. Daniel beda jitlob u Alla batlu anġlu, messaġġier, il-ħabbar, Gabriel. Joseph, naqalma please. Naqalma. Il-profesija tas-70 ġimgħa. Di ċavetta l-aħwa, din hija iċ-ċavetta tal-iskrittura kollha. B'din tinduna x'ħejsir dal-waqt. Gabriel ta' 70 ġimgħa lil Daniel. 70 ġimgħa għal 7 darbiet li jiġu 490 sena. Vers 20. Kont għadni nitkellem u nitlob u nistqar dnubi u dnub il-poplu tiegħi Iżrael. Kont għadni rressa is-supplika tiegħi quddiem il-mulej Alla tiegħi għall-muntanja qaddisa ta' Alla tiegħi. Kont għadni nitkellem u nitlob meta ir-raġel Gabriel li rajt fid-dera ta' qabel ittajjar bil-ħeffa u rressa lejja u misni f'ħin tas-sagrifiċċju ta' filgħaxija. U kellimni biex ifhemni u qalli, Daniel, jien issa ħriġt biex narfek u nfehmek. Sa mill-bidu tas-supplika tiegħek ħarġet kelma. Profesija minn Alla, kelma.
u jiena ġejt biex narrafilek għax int Aziz. Ifhem il-kelma, ifhem il-profezija u kun naf x'inhi id-dera. U maqtuħ li 70 ġimgħa oħra għad baqalu il-poplu tiegħek u l-belt għad-disa tiegħek. 70 ġimgħa, kull ġimgħa fiha 7 snin. Kull ġimgħa 7 snin, 70 ġimgħa kull ġimgħa 7 snin. Thank you, bro. 1. Biex jintemm id-dnub. 2. Biex tispiċċa ħtija, an end to sin. 3. Jitħallas il-ħażen. 4. Biex imbagħad tiġi l-ġustizzja ta' dejjem. 5. Jitqiegħed is-siġil fuq id-dera u l-profezija. 6. U jkun ikkonsagrat il-post il-qaddis. Kun naf u ifhem li minn meta ħarġet il-kelma biex jiġu u jibnu lil Ġerusalem, sama jasal wieħed ikkonsagrat bħala prinċep, Ġesu. Għal Ġesu jgħidlu. Għad iridu jgħaddu 7 ġimgħat. Mela biex toħroġ il-kelma u jinbena Ġerusalem kollu bil-ħitan l-ewwel darba mhux issa li ġej. Ridu jgħaddu 49 sena, 7 times 7, 7 ġimgħat. U fit-62 ġimgħa terġa' timbena għal darb'oħra bil-pjazzett u l-fossijiet tagħha. Imma dan jiġri fi żmien ta' dieqa. U wara 62 ġimgħa, mela l-ewwel taħt 7 ġimgħat, u mbagħad taħt 62 ġimgħa li jiġu 434 sena, 434 years. 434 years plus 49 jiġu 483 years, 483 sena. Wara li għaddu eżatt 483 sena, wieħed ikkonsagrat jinqatel qatt li ma jkollux ħtija huwa l-ħaruf. Inqatel. Mid-dikriet sakemm inbniet Ġerusalem, meta ħarġ id-dikriet minn Ġerusalem 7 times 7, 49 sena. Issibuha f'Nehemija 2, imbena Ġerusalem kollu mid-dikriet li ħareġ mill-King tal-Persja u mbena 434, 434 sena oħra li jagħmlu 483 sena, 483 years, li jiġu 69 weeks ta' Daniel. Ġesu daħal bil-ħmar il-miġġa trionfali u qalulu dan huwa l-jum li għamel il-mulej. Dan hu l-jum u bdew Osanna, Osanna, Osanna. Imma Ġerusalem tilfet il-miġġa ta' bin il-bniedem. U qallhom kemm nixtieq li konna naqkom kif roqqa tagħna il-fliles tagħha, imma jien mhux ħanarġa' niġi sama l-Iżrael fl-aħħar ta' żmien jgħidu Baruch haba Hashem Adonai. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. Imbierek hu dak li ġej fisem il-mulej, imma huma tilfuha. Qatt li ma kellux ħtija, qatluh il-ħaruf. Ħadd kompli l-profezija. Hemmhekk meta nqatel Ġesu u qam mill-imwiet u daħal Ġerusalem, minn meta ħareġ id-dikriet għaddew 483 years, 69 weeks ta' Daniel twettqu b'mod li Alla bissa ta' jgħid it-tmiem mill-bidu. Qal minn 500 sena qabel qallhom x'ħajjiġri Alla u tagħna l-aħħar 7 snin. Ħadd kompli li ma kollux ħtija l-ħaruf. Il-poplu ta' prinċep li għandu jiġi dan il-prinċep ieħor. Qatt iġarraf il-belt u s-santwarju, tmiemu jsir barar ta' ilma u jkun hemm gwerra sal-aħħar u ħerba kif ġie maqtuħ li jsir. Din twettqet 40 sena wara li Ġesu tala fis-Smewiet, 70 AD. Waqqgħu it-tempju u ġarraf. Poplu ta' prinċep li għandu jiġi. Ġifieri il-prinċep li għandu jiġi ħajjiġi mill-Imperu Ruman. L-Antikrist, kif tajt il-kelma tal-Alla,
l-Imperu Roman kisru u għallhom ma qasħa tibqa' ġebla fuq oħra għallhom f'Matteo 24 Ġesu. Sa 70 AD twettqet dil-kelma kollha. U mbagħad kien hemm full stop bej vers 26 u vers 27 kien hemm full stop kbira illi teologi kbar, skolari kbar jgħidula the age of grace, iż-żmien tal-grazzja. Alla għamel geb ta' grazzja biex permess tal-Knisja, permess tal-poplu talla, permess tal-arusa talla li huwa intom qed jirrikonċilja id-dinja permezz tiegħek, permezz tiegħi ma' Alla l-Missier. Kull min jgħid iva lil Ġesu f'dan iż-żmien ta' grazzja, Alla jaħfirlu d-nubiet kollha. Alla issawwab l-Ispirtu Santu fuq dawk in-nies li jgħidu iva l-Ġesu u jtihom is-saħħa fuq id-dnub, jtihom is-saħħa fuq id-demonji, jtihom is-saħħa fuq il-gideb tad-dinja u jgħalmek dak li qatt ma stajt tkun taf. L-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu tal-verità. Mingħajr l-Ispirtu Santu din il-kelma mhux ħataqraħħa sew, anzi tibda tmur kontra dak li Alla jgħid. L-Ispirtu tal-verità biss jista' jfehmilek di. Għalhekk in-nies fuq il-biċċa tal-gwerra qed isegwu aktar l-aħbarijiet milli dak li qal Alla. L-aħbarijiet huma tax-xitan. Ir-rapport tat-tabib ġej mix-xitan. Alla jridek infejjaq, Alla jridek timxi fuq ir-rebħa. Alla jridek il-ġuħ kuljum biex tinżel fl-Iskrittura. Alla ħabbarlek it-tmiem mill-bidu. Hija deċiżjoni tagħna kif qal Daniel, aħna rridu nimxu miegħek għaliex inti ġust f'kull ma tagħmel. Alla ma jisforzax bnedmin. Alla jtik il-ġuħ, jtik l-laċċ, imma inti timxi wkoll ma mhix robots. Vers 27. Hawnhekk qiegħda iċ-ċavetta tal-aħħar ta' żmien. Wara iż-żmien tal-grazzja. U il-prinċep li għandu jiġi vers 27 jidħol f'patt sħiħ ma' ħafna. Ħajamel patt ma' Lot u ma' daw kollha li qed jagħmlu gwerra magħhom, mhux bħalissa. Iżrael tikber, Iżrael titteqret it-terroristi kollha, Iżrael tkun kbira sal-Lebanon, b'Gaza, sal-Eġittu, u Iżrael tittammar bla art. Ma jkollix burduri, mbagħad xi darba jridu jinżlu 5 pajjiżi kbar jattakkawhom. Jistgħu narawha, nistgħu ma narawhiex dik. U jidħol f'patt sħiħ ma' ħafna. Għal tul ta' ġimgħa waħda, last week of Daniel, 7 years. U ħajjinbena t-tempju għaliex irid ikun hemm is-sagrifiċċji. Ġifieri min jgħid li l-art hija tal-Palestina ma tistax tkun għax il-Palestinjani qatt ma ħajamlu sagrifiċċji tal-ħrejjef u tal-baqar biex id-dnub jerġa' jitgħatta. Wara żmien tal-grazzja fadal l-aħħar 7 snin, l-aħħar ġimgħa ta' Daniel biex ikun hemm it-trabil ta' Jacob. Jacob's trouble, the great tribulation. Għal tul ta' ġimgħa waħda irid jinbena tempju bil-fors. Kif sa naraw fit-Tessalonkin. Irid jinbena tempju u għal nofs ġimgħa ineħħi is-sagrifiċċji u l-offerti. Jikser il-patt ma' 3 snin u nofs. Alla tagħna b'dettal mod preċiż l-aħħar 7 snin tad-dinja meta ħajibdew in-nofs tagħha u t-tmiem tagħha. Kalendarju Iżrael 7 times 360 days. Għaliex jaqa' l-arloġġ profetiku ta' Alla biex jerġa' jiġi għat-tieni miġġa tiegħu fl-aħħar fuq id-dinja u fuq l-art huwa fuq Iżrael. Dak kollu li jiġri Iżrael qed jiġri minħabba t-tieni miġġa ta' Ġesu Kristu. Il-ġlieda li għaddejja bħalissa bdiet fl-ispiritwal. L-ikbar gwerra li għaddejja bħalissa hija għar-ruħ tagħkom, għar-ruħ ta' dawk li qed isegwu. Qegħdin fi ġlieda spiritwali li x-xitan ma jridikx tkun taf dan il-kliem. Ix-xitan ma jridikx tkun taf minnu Ġesu Kristu.
Għaliex kif tkun taf minnu Ġesu Kristu, inti timxi fuq l-ilma, inti timxi fuq id-dlam, inti timxi fuq in-naħa tal-lemin talla, inti tkun bil-qiegħda il-fuq minn kull prinċipati, il-fuq minn kull demonju, inti saltan il-fuq minn kull qawwa u seta tad-demonju. Fin-nofs tal-ġimgħa 3 snin u nofs se jneħħi is-sagrifiċċji u l-offerta. U l-profanazzjoni u l-ħerba jaslu fil-quċċata tagħhom. Ġesu ikkonferma din l-Iskrittura, Mattew 24:15. Meta taraw dak li jagħmel profanazzjoni li jġib deżolazzjoni kbira, dak li jagħmel immaġini tiegħu fit-tempju, dawk li qegħdin fil-Ġudea jaħarbu jiġru, mhux li qegħdin il-Gudja, mhux li qegħdin Washington, mhux li qegħdin fil-Vatikan. Dawk li qegħdin fil-Ġudea litteralment jaħarbu jiġru. Sa ma jseħħ kull ma hu deċiż u tissawwab il-korla fuq il-qerriet. Fuq dan il-bniedem li hu tat-telfien. Dan il-bniedem li ħajqajjem ismu minn fuq dak kollu li jġib isem Alla u ħajajt li hu Alla. L-aħħar 7 snin huma dettaljati. Iżajja 61. Ħanaraw kelma li naqrawha ħafna f'Luqa 4, rajnija ħafna fil-Knisja tagħna dawn l-aħħar xarejn. Din hija profesija li mbagħad wettaqa' Ġesu u rina xi ħaġa kbira li nitilfuha kultant. Kapitlu 61, Iżajja, il-bxara tajba għal Sijon. Grazzi Mulej. L-ispirtu ta' Sejdi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex iwassal il-bxara it-tajba lil f'qajrin. Bat nindew il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u l-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, ġifieri l-ġudizzju. Luqa 4 sa, Luke 4, ħataraw x'għamel Ġesu għaliex ħarsulu bl-ikraħ ir-reliġjużi. Ma setgħux jifhmu x'għamel Ġesu. Imma aħna llum nifhmuh għax għandna l-Ispirtu Santu. U llum il-kelma hija rrevelata. Luqa 4 vers 16, in-nies ta' Nażaret ma jilqux lil Ġesu. U ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra tawh f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta. Fetħu u sa fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-ispirtu tal-Mulej fuqi għaxu ikkonsagrani, bat ninħabbar l-ħelsin lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u dawl mill-ġdid lill-lomja, ir-rot il-ħelsin lill-maħqurin, unxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb. Ma komplix il-profezija. Għala il-ktieb, suppostu xi ħaġa oħra. Taħ lura l-qaddej u qad bil-qiegħda għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu. Għaliex huma il-Lut bdew jistennew il-ħelsien mill-Imperu Ruman, imma Alla kellu pjan ieħor. Alla minn dik il-full stop ta' vers 26 għal vers 27 kellu f'moħħu li jiftaħ il-patt tal-ġentili għalina, jibni l-Knisja tiegħu. Alla Ġesu der lil Pawlu f'Galati 1 għamel 3 snin miegħu fuq il-muntanja tal-Arabja u rieħ 3 mistieri li meta taqrahom il-mistieri ma jibqgħux misteru għal min ma jirċerahom. Taħ il-misteru tal-Knisja, il-misteru tal-ħatfa
u l-misteru ta' żwieġ ma' Kristu u l-misteru ta' numru li jrid jaqgħad f'Rumani 11 wara Iżrael kollu jkun salf. Iżda Ġesu għala l-ktieb u f'Apokalissi 5 jgħidlek minu denju li jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġill li għandu. Worthy is the lamb who was slain to open the scroll, break the seal u hemm tibda il-vendetta talla tana fuq il-ħażen. Alla ħajibqa' jsalva Aron. Isma' sekonda. Alla jixtieq li jsalva żommi li naqam minnu. Tajjeb. Alla jixtieq isalva ħana raħħajjen ukoll. Alla jixtieq isalva l-art kollha. Aħna Filippin 3 vers 10 ħanitaw ġisem glorjus, ġisem majestus, bħal ta' Sidna Ġesu Kristu. Apokalissi 7 ħafna erwieħ ħajitilgħu għax ħajiftakru t-testimonjanza li kontu tajdulhom intom. Intom għandkom il-mandat tal-Ministeru tal-Rekonċiljazzjoni tagħkom. Għajdulhom li Ġesu fil-qrib għax l-affarijiet li ħajġru fuq l-art ħajiftakru fil-kliem tagħkom. Anke tgħidulkom li Ġesu jħobbkom u jrid isalvakom. Ġesu Kristu huwa triq il-verità u l-ħajja u ħajibqa' jsalva anke fit-tribulazzjoni l-kbira. Il-Knisja mhux ħadd tkun hawn ħajjem evanġelisti lut 144,000 minn kull tribu, 12,000 minn kull tribu, minn 12 tribu. Ħajqajjem anġlu kbir. U ġiex witnesses biex evangelizzaw xorta xalla ħadibqa' tixħniena mill-midneb. L-infern literalment f'dawn is-7 snin ħajmur fuq l-art. U Ġesu ma jistax jikkontradixxi lilu nnifsu f'Mattew 18 qalilna is-sisin tal-infern il-Knisja tiegħi ma tistax teleba. Imma literalment tal-biża tat-kexkix Alla ħares tibqgħu. Daw is-7 snin dan huwa l-bidu. Dan huwa l-bidu tat-tribolazzjoni aħna dinaw. 2000 sena, age of grace, wasannaw. Awek biex tibda it-tribulazzjoni bil-fors irid jinbena it-tempju ta' Ġerusalem. Bil-fors għax irid jidħol jiffirma paġġa t-tempju ta' Ġerusalem. Qabel jinbena tempju ma jistax. Awek huwa kollox dettaljat. 3 snin u nofs u Alla ħares kunaw għax ħajkunaw siġilli, tribulazzjoni, trumbetti, bowls. L-ewwel 3 snin u nofs korla tal-ħaruf, it-tieni 3 snin u nofs il-korla tal-missier ħatilħaq l-art. Alla ħajibqa' jsalva u ħajjiġi dan il-bniedem fals li ħajqarraq bid-dinja u d-dinja ħatkun qed tibki għal bniedem karizmatiku li huwa bravu u li jaf u ħajati ħafna soluzzjonijiet, ħajati soluzzjonijiet għal gwerer, għall-ekonomija, għal-reliġjon waħda, għal-cashless society, għall-environment, għal-mart, għal-ċippa, għawek ħajkun għaw il-marka tal-bestja fit 3 snin u nofs. Aħna m'għandniex għalfejn nkunu għaw. Aħna l-arusa ta' Kristu. Alla għamel pad kbir. Għalek għalinna, you do not know the day or the hour. If God takes you in the mid of the tribulation, you will know exactly the day or the hour. Għawek, meta jimbena il-tempju u jidħol il-bniedem, eżatt 7 snin wara Ġesu Kristu irid jinżel mal-qaddisin tiegħu biex jirrenja minn Ġerusalem, Iżrael u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Qatt. Revelation 9 tgħidlek li l-infern ħajkun fuq l-art ħajinfaqa u bil-proġett li qed isir f'ċern bejn Switzerland u Franza 100% li ħajibqgħu l-infern. Anka Lati u Stephen Hawking qalilhom li ma jemminx this project is going to destroy hell on earth. Persuna li ma temminx. Hawnhekk fit 3 snin u nofs joħroġ il-marka tal-bestja. Jgħidilhom li huwa Alla jagħmel statwa kbira fit-tempju. U jipprova jagħmel ġenoċidju tal-Lut kollha kif qed jagħmlu llum l-Iran.
Imma Alla tantu ħieni, tantu kbir, tantu majestus għal patt tiegħu illi lill-Iżrael lestiela post fid-deżert ġo Bozra, ġo l-Ġordan, ġo Petra. Jekk taqra Iżajja 63 u Revelation 12:6 tgħidlek li l-mara tmur fid-deżert u nies Kristjani li jafu l-kelma tal-Alla ġa lestew il-kodba kollha biex il-lut bil-lingwa Ebrajka jaraw lil sidhom Ġesu u ħajjibku u ħajjejru għalihom kif hemm miktub f'Rumani 11 ħatiġihom lejra lina x'ħadnilhom il-Larus, ħadnilhom il-Messija u Iżrael kollu f'dawn it-3 snin u nofs ikunu salvi. Dan huwa l-arloġġ profetiku. Iżda aħna dinaw, aħna m'għandniex nibżaw, aħna m'għandniex għalfejn noqogħdu naraw minnu l-Antikrist. Grazzi bro. Aħna m'għandniex għalfejn noqogħdu naraw minnu l-Antikrist. Għaliex mhux ħanaraw għalinna Pawlu. It-Tri ta' Tessalonikin, 1 Tessalonikin 1 vers 10. Pawlu għamel litri li Tessaloniki fejn tmur il-Knisja tagħna bil-grazzja tal-Alla, fejn tmur tuħu pjaċir. Pawlu li kien beda l-Knisja ta' Tessalonika ma' Silas, ma' l-Apostlu Silas f'Atti 17, kien telaq minn hemm u rid jerġa' jżurhom, imma Satana blokkaħ tgħidilna f'1 Tessalonikin 3. Wara ftit żmien bat lil Timotju, il-qaddej fidil tiegħu li qdew bħal missier u iben fl-Evanġelju. U ġablu aħbar tajba minn Tessalonika li mexjin il-qudiem. U hemm Pawlu kiteb l-ewwel ittra lilhom biex jinkoraġixxihom u jkompli jispjegalhom fuq il-ġurnata tal-mulej. Wara ftit żmien minn din l-ittra l-ewwel waħda marru nies ħżiena u folot fuqhom u kitbulhom f'isem Pawlu li tilfu il-ġurnata ta' Kristu, li tilfu il-ħatfa tal-Knisja u li qed jgħixu fis-7 snin ġudizzju bdew jgħidulhom. Pawlu kiteb it-tieni ittra għaliex daw in-nies gerfxuhom u qalulhom għalhekk hemm ħafna persekuzzjoni u mwiet u iktar tgerfxu n-nies kif ħanaraw, għalhekk kitbilhom ittra oħra lilhom u ħa opportunità fit-tieni ittra ikbar biex ineħħilhom il-biżgħat. Anke llum aħna rridu nneħħu l-biżgħat għax aħna maħniex appuntat, aħna quliet il-jum, maħniex quliet id-dlam, maħniex quliet il-korla u biex jgħallimhom bleżgħat dwar il-miġġa u l-ġabra tagħna miegħu ma' Ġesu. U li ma tilfux il-miġġa tiegħu għall-Knisja, ara ħanadduha flimkien. 1 Tessalonikin 1 vers 10. Vers 10. U tistennew ġej mis-sema lill-Ibnu li hu qajjem mill-imwiet. Ġesu li ħelisna mill-korla li ġejja. Il-kelma tistennew bil-Grieg ġejja present continuous, azzjoni kontinwa. Mhux qed noqgħdu hekk inkollu, imma aħna nafu li ħejġborna għax il-mulej fidila l-patt tiegħu iktar minni u minnek. 1 Tessalonikin 5 minn vers 1 sa vers 11. Ara x'qal Pawlu. Dan qabel qarquhom ma kien ġat jgħallimhom dwar il-ħin u żmien l-aħwa m'għandix bżonn nikbilkom, intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid sliem u mistrieħ dak il-ħin stess bħal ġieħ fuq mara li tkun waslet għal-ħlas tiġi fuqhom għall-arrieda l-erda u ma jeħilsu b'xejn għal nies li ma jridux jafu qed jgħidhaw. L-aħwa, intom m'intomx fidlam biex jum il-mulej joħodkom għall-arrieda bħal ħallil, intom ukoll uliet id-dawl, intom. Uliet il-jum, aħna maħniex uliet il-lejl, anqas uliet id-dlam, għalhekk ma għandniex norqdu bħal l-oħrajn, iżda nisru għas-siesa ta' żminijiet bħal Sons of Issachar kienu jafu żminijiet u ngħixu bil-qies għax min jorqod bil-lejl u min jisker bil-lejl. La darba aħna
Ulit il-jum, grazzi mulej. Ejjew ngħixu bil-qies, nilbsu l-kurazza tal-fidi u l-imħabba u l-elmu tat-tama tas-salvazzjoni għax Alla ma għażilniex għall-għadab, Alla ma għażilniex għall-għadab imma biex niksbu is-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li miet għalina sabiex sew jekk inkunu qed nisru ħajja 2024. U sew jekk inkunu rieqda, irqadna fi Kristu, ma mmutux aħna, norqdu fi Kristu. Meta jiġi ngħixu ħaġa waħda miegħu, għalhekk farġu lil xulxin u ibnu lil xulxin kif qegħdin tagħmlu fl-imħabba. Tu, Tessalonkin tu, Pawlu ħajoħroġ il-frott. ħajoħroġ frott kbir wara dawk in-nies li marru jqarqu bihom. Hawnhekk Alla jagħmel distinguizzjoni fil-kelma tiegħu bejn il-jum ta' Kristu u l-ġurnata tal-mulej. Il-jum ta' Kristu, dak li hemm miktub 2 Tessalonkin 2 vers 2, mhuwiex il-ġurnata tal-mulej ta' 1 Tessalonkin 5 vers 2. Il-ġurnata tal-mulej li hemm f'Tessalonkin 5 dak huwa l-ġudizzju tal-Alla fuq id-dinja u r-restawrazzjoni ta' Iżrael. Il-jum ta' Kristu huwa aħna immorru għal premjijiet ta' kemm konna fidili, ta' kemm servejna fidili. Ammorru għal tieġ ta' ħaruf. Il-miġja tal-Alla fiha ġiex okkażjonijiet. Il-ġurnata ta' Kristu Ġesu jiġi għal Knisja, il-ġurnata tal-mulej wara dawk is-7 snin, Ġesu Kristu jiġi mal-Knisja. Għalhekk m'għandniex għalfejn nibżgħu, m'għandniex għalfejn noqogħdu naraw minnu l-Antikrist. Ejja ngħidulhom minnu Ġesu Kristu. Mhux nitilfu l-ħin, jekk hemm ktieb iktbuh taħlux ħin. Jekk hemm xi ħaġa għajduha, jekk hemm evanġelizzazzjoni morru għamluha, toqgħodux taraw meta ġej l-Antikrist. L-Antikrist ma jistax jimmanifesta ħabba fina. L-aġenda diabolika ta' l-infern ta' Brussels u tal-Planned Parenthood ma tistax timmanifesta ruħha. Ħabba fina, ħabba fik, ħabba d-dawl li hemm jgħixġa fik. Għalhekk titilfux żmien, titilfux ħin. Dan huma l-jiem ta' Elija. Inxandru l-ġustizzja tal-Alla tagħna. Dawn huma l-jiem ta' David infaħru il-mulej quddiem kulħadd it-tabernaklu tiegħu. Kapitlu 2, meta jidher il-mulej. L-aħwa Pawlu ħajirrispondi ħajoħroġ frott kbir wara li nies marru jqarqu bihom, wara li nies żvijawhom, wara li nies daħluhom fil-verità li bdew jgħidulhom ħataddum il-korla tal-Alla. L-aħwa għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-ġema tagħna biex ninaqdu miegħu. Il-ħatfa ninaqdu miegħu jaħtafna. Nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasdu. Hawnhekk hawn miktub il-miġja ta' jum il-mulej qorbot. Pawlu bil-Grieg mhux hekk kitbilhom. Il-jum ta' Ġesu ta' Kristu, il-jum ta' Kristu, mhux il-jum tal-mulej kitbilhom, il-jum ta' Kristu ġifieri jiġi għalikom. Biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasdu bħalli kieku il-manuskritt oriġinali jgħid li l-jum ta' Kristu wasal u la jekk tkunu mnebħin mill-ispirtu. L-ispirtu li jnebħek li jmur kontra il-kelma tal-Alla ma jkunx l-Ispirtu Santu, jkun spirtu qarrieq. Jekk jgħidlek spirtu xi ħaġa kontra Iżrael, ma jkunx l-ispirtu tal-mulej żgur, ikun spirtu qarrieq. U la jekk tkunu mnebħin mill-ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi jitra ta' parsi minn għandna kif għamlulu, kitbu f'isem Pawlu kienu. Tħallux il-min iqarraq bikom bebda mod. L-aħħar 7 snin, l-aħħar jum, l-aħħar 7 snin ma jkunux magħna qabel ma tkun seħħer ir-rewwixta
u jinkixef il-bniedem ta' dnub l-Antikrist ikkundannat għat-telfin u li jqumu jintrafa fuq kull ma jġib l-isem ta' Alla jew kull ma hu meqjum mill-bnedmin sabiex hu stess joqgħod bil-qiegħda fit-tempju ta' Alla u jsejjaħ lilu nnifsu Alla kif rajna f'Danjel. Ma tiftakrux għallhom Pawlu li dan kollu konna ngħidulkom meta kont fostkom, konna ngħidulkom insejtu u issa intom tafu x'qiegħed iżomm biex dan ma jsirx għalissa qabel żmienu. Iżomm. Tassew li l-misteru tal-ħażen ġa qiegħed jaħdem. Aħna nafu li l-alla bażajr ta' din id-dinja huwa x-xitan, ilu jaħdem, imma kull ma għandu jiġri ma jiġrix qabel ma jkun twarrab, għaw xi ħadd għandu l-Ispirtu Santu ġa fih, għaw xi ħadd huwa ambassadur tal-Alla, għaw xi ħadd għandu l-indirizz tiegħu fis-sema, għaw xi ħadd għandu ġa fih l-Ispirtu tal-Alla l-ħaj. Għaw ġaħat il-tempju tal-Ispirtu Santu. Tassew li l-misteru tal-ħażen ġaqiet jaħdem biex kull ma għandu jiġri ma jiġrix qabel ma jkun twarrab minn nofs dak li issa qiegħed iraznu. Intom qed trażnu l-aġenda diabolika tal-gvern u tal-oppożizzjoni li jaħdmu flimkien qed tibblukkaw l-aġenda tal-Planned Parenthood, qed tibblukkaw il-ħażen milli jimmanifesta, qed tibblukkaw mill-Alphabet Community milli juħover il-uliedkom, qed tibblukkaw milli n-nies imorru fl-infern għal dejjem. Intom il-melħ, intom id-dawl tal-art, intom għadkom hawn ambaxxaduri ta' Alla. You are the ambassadors, the citizen of heaven. Għadaw il-Knisja, għadaw iż-żmien tal-Grazzja, in-nies għadhom jinħelsu l-Ispirtu Santu għadot jopera. Alla ma jistax jixħed il-korla fuq uliedu, Alla ma jistax jixħed il-korla fuq ambaxxadur tiegħu. Anka fin-natural, jekk aħna jkollna gwerra mal-Libja aħna ngħidulu lura u mbagħad nitfawlhom. Iżrael għajtu l-ambaxxadur li għandhom fit-Turkija lura. Għax ma jistgħux jattakaw xi qabel l-ambaxxaduri jaqtlu. U aħna nagħmlu aħna neqtlu u Alla break the seal, word to one. Għajdu jeli xinsejta. Break the seal, word to one. ħana l-qobdi l-iskrittura, grazzi mulej. Il-ħazina tiġi bil-qawwa. Imbagħad jinkixef il-ħażin u l-mulej Ġesu joqtlu b'nifs fommu u jeqirdu bid-dija tal-preżenza tiegħu. Knisja mimlija nar tal-Ispirtu Santu. Fejn knisja mimlija nar tal-Ispirtu Santu, l-infern ma jistax over. Intom ir-risposta ta' Malta, River of Love. Intom ir-risposta. Tiddubitax dak li hemm ġa fik. Jien ma tajtik spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa. Illum ħanitolbu biex il-qlubija talla tinżel fuqkom, biex ma toqgħodux tibżaw tiftħu ħalqkom. Alla mhuwiex giddieb jekk tiftaħ ħalqek l-Ispirtu tal-Missier jitkellem minn ġa fik. Alla ma jikdiebx. Jien m'għandix ċertifikati. Jekk ngħidlu iwa rida tiegħek issieħ mhux aktar jien li ngħix imma inti il-ħajja li issa ngħixha bil-fidi tal-liben talla. Alla jitkellem minn ġa fik. Alla jrid jieħu n-nazzjon mir-River of Love irid jibqa' sejjer il-Maċedonja, l-Bulgarija u jibqa' tira l-Greċja. Hawnhekk għandu l-artal tiegħu, hawnhekk jinħelsu n-nies, hawnhekk ifiqu n-nies, hawnhekk ix-xjaten jirtredu u jitremblu u jinkisru mal-art. Tiddubitawx dak li hemm ġa fikom huwa ikbar l-ikbar minn dak li hemm barra. Tiddubitawx, tkellmu. Intom magħżula speċjali, mixtrija bi prezz oli għal dan iż-żmien apposta. Mhux għax jiena tajjeb, mhux għax inti tajjeb, imma huwa tajjeb u jrid li l-Vanġelu jiġri l-ġirja kollha tiegħu sal-aħħar sa tmiem. Il-Vanġelu tal-qawwa meta jiġi pritkat jaħdem, in-nies jirtredu dak li jkun hemm fihom il-ġlieda tagħna mhux mad-demm u l-laħam imma mal-ispirti mniġsa li jippossessaw in-nies. Aħna għandna r-risposta għal din in-nazzjon. Alla tagħna r-risposta għal din in-nazzjon li ġa fina. Iftħu ħalqkom.
tibżawx, ħajiftakru l-kliem kif aħna ma nkunux hawn, kollox ħajiftakru il-gżejjer kollha tad-dinja ħajerqu tgħidlek. Apokalissi 8 kollha ħajerqu u Alla ma jekdibx meta jgħid kollha, imma aħna mhux ħankunu hawn, grazzi mulej. Imma ħafna nies iridu jaraw it-tieni gwerra dinjija, l-ewwel gwerra dinjija biex jisalvaw. Ħafna nies iridu jaraw l-epidemiji biex jersqu lejn Alla, għax meta nkun kollox ħarir nitkabru naħsbu li aħna nfusna Alla, għax għandna computer, għax għandna robot, għax għandna l-imbarazz. Anka n-nifs tagħna ġej minn Alla, anka inti jekk għadek il-bot minn Alla, Alla jippermetti jibqa' jtik in-nifs biex inti salva biex tajjed isem Ġesu Kristu. Meta tajjed isem Ġesu Kristu, Alla jaħfirlek dnubietek kollha u jtik il-ħajja ta' dejjem. L-aħħar skrittura, grazzi mulej, kemm inti kbir. Mela il-kelma tiegħek ħana mulej, Ġwanni 14, kelli ħafna skritturi iktar ma nistax nagħmlhom kollha għax-xahar nieħdu. Grazzi mulej, kemm inti kbir. Ġwanni 14, kliem Ġesu, il-qawwi, il-potenti, omnipotenti, il-prinċep tal-paċi, il-kunsillier tal-aġeb, dak li jista' jagħmel kollox u mingħajru ma jsir xejn, imma bih isir kollox, juża l-fraġli, juża vessili tat-tafal, juża nies mistmerra mis-soċjetà, juża nies abbużati mis-soċjetà u jtihom identità ġdida li ma tixxejkjax u meta tiġi f'Ġesu Kristu jagħmlek iben tal-Alla l-ħaj u bint Alla l-ħaj. Jekk inti għadek ma tafx jekk intix raġel, jekk inti għadek ma tafx jekk intix mara, Alla jtik identità li ma tixxejkjax u jibnik fuq il-ġebla li ma tirtrija bl-ebda mal-temp. Xejn ma jreda. Kapitlu 14, Ġesu u triq, Papa. Ġesu u triq għalant il-missier. Tħallux qalbkom titħawwat, emnu falla u emnu fija wkoll għal Ġesu għalih innifsu. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Believers titkellem, believers, il-Knisja titkellem. Li ma kienx hekk kon ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, jiena nerġa' niġi biex neħodkom miegħi biex fejn kun jien tkunu intom ukoll. Halleluja! Tomas għallu li mit-triq. Wieġbu Ġesu, jienu triq il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll lill-missieri minn issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Halleluja! Domnik. Grazzi mulej. Ħanalqu għaw, ħanitolbu għal-Knisja ma qabel nagħlqu. Grazzi lil dawk li kontu magħna, nemnu li ħafna nies ħajaqbadhom ġuħ u għaġġ kif il-Knisja tal-Alla ma tibqax hawn. Nemnu li Alla ħadġieħ ħniena minnkom li tinsabu l-bot minnu kif diġà Ġesu iħares b'kompassjoni lejn dawk in-nies li qegħdin mingħajru. Ġesu qalbu tuġaw għal mitluf. Ġesu irid li kulħadd jasal għandu għas-salvazzjoni, imma mhix verament kulħadd irid, imma jekk inti wieħed minn dawk li qed tara dan il-messaġġ illum Ottubru 2024, jekk qed taraħ il-bot millum u jirnexxilek taraħ u jkun għadu għaddej x'imkien dan il-messaġġ, Alla jaħfirlek dnubietek kollha jekk taċċettah, jekk taraf x'għamel għalik u jsalvak. Għalhekk illum għajdlu mulej jiena naraf li jimmidneb u għandi bżonn is-Salvatur. Grazzi mulej li mort fuq is-salib għalija u ħallast għal dnubieti kollha. Nitolbok maħfra, aħfirli dnubiet kollha li naf bihom u li ma nafx. Mulej, grazzi li sir bniedem u mort fuq is-salib. U fit-tielet jum minn bejn l-imwiet u għelibt il-mewt il-qabar u x-xjaten kollha u l-infern. Naċċettak bħala Sidi u s-Salvatur u l-mulej tiegħek. U llum irrid nimxi miegħek.
Illum irrid nimxi miegħek. Tini il-ġuħ u l-aċċ. U sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fija. Mulej tini l-kuraġġ biex immur fil-ġemma. Ħalli niġi nfaħrek mal-ġemma u mal-familja tiegħek. F'isem Ġesu Kristu. Grazzi mulej, jekk għad dik it-talba minn qalbek xi ħaġa simili, Alla li jaf kull moħba tal-qalb isalvak u jtik il-ħajja ta' dejjem. Aħna mir-River of Love nistidnukom biex tkunu magħna eleb il-gideb tad-dinja li tikdeb, ix-xitan jikdeb kontra l-poplu tal-Alla biss, mhux ħajikdeb fuq in-nies tiegħu stess. Hawnhekk hawn il-qawwa ta' Alla timmanifesta kuljum, kull ġurnata, kull sija tal-ġimgħa għaliex Alla m'għandux ħinijiet, Alla m'għandux ġranet, Alla jammar fit-tempji ħajjin, mhix tempji mibnija mill-bnedmin. Il-Knisja meta tkun barra, il-Knisja tkun barra, inħeġġek biex tiġi River of Love. Hawnhekk kollha konna nkisrin, imma l-mulej isawrek u jirranġak u jtik ħajja bl-abbundanza biex inti tirrenja fil-ħajja tiegħek. U l-mulej jiġi kull imkien miegħek. Nistidnukom kun nar ta' Sibt fis-7, il-Ħadd fl-10 u l-4 bħallum fis-7 ta' filgħaxija. Ejja, u rċievi b'xejn u duqha tara kemm hu tajjeb il-mulej. Il-mulej iva biss irid. Il-mulej ma jridx flus. Il-mulej liva mill-qalb tiegħek u jtik identità ġdida. Il-mulej magħkom.